L-aħħar figuri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fi 3 snin biss ir-rata ta' impjieg f'Malta żdiedet biktar minn dik fit-13-il sena ta' qabel meħuda flimkien. Fit-tieni kwart tal-2016 ir-rata ta' impjieg f'Malta laħqet il-65%, żieda ta' 7% meta mqabbel ma' 58% tal-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti fl-2012. Din hija fil-fatt l-ogħla rata ta' impjieg fl-istorja. Fl-istess waqt kien innotat ukoll li sal-aħħar ta' Ġunju li għadda kellna iktar minn 190,000 persuna taħdem, 3.5% iktar mill-istess perjodu tal-2015, bin-nisa u persuni li għandhom il-fuq minn 55 sena ikunu fost l-iktar li bbenefikaw miż-żieda fl-impjieg. U fl-istess waqt li iktar ċittadini Maltin ħarġu jaħdmu, dawn sabu wkoll żieda fil-pagi. Dawn olew biktar minn 700 euro fis-sena, bil-paga medja f'Ġunju li għadda tkun iktar minn 17,000 euro fis-sena. Żieda sostanzjali meta mqabbla mal-inqas minn 16,000 euro paga medja f'Marzu 2013. Malta kellha rata ta' qatt ta' 4.9% fit-tieni kwart ta' din is-sena, l-inqas għal dan il-perjodu minn mindu l-Eurostat bdiet tiġbor dawn il-figuri għal pajjiżna madwar 16-il sena ilu. Fi-stqarrija il-Gvern sostna li dawn huma ċifri pożittivi ferm, iżda minkejja din il-qabża l quddiem, il-Gvern huwa kommess li jibqa' jaħdem u jħeġġeġ lill-pubbliku jfittex l-impjieg biex mhux biss titjib il-kwalità ta' ħajja ta' dak li jkun, iżda anke l-kwalità tax-xogħol f'pajjiżna.